Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. U tieżiż f'dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt tal-ħajja, il-Knisja tistieden lill-ulieda kollha imxerda mad-dinja biex jinġabru ħalli jisru u jitolbu flimkien. Jekk il-għajt tal-mulej infakruh bismih tal-kelma ta' Alla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nimtlew bit-tama li nissieħbu ma' Kristu fir-reb tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. O Alla, li permezz ta' ibnek xħett fil-fidili tiegħek in-nar u d-dija tiegħek, għaddes dan in-nar ġdid u għatina li f'din il-festa tal-Għajt nitħeġġu b'xewqat qaddisa biex iseħħilna naslu b'qalb safja fis-sema għal-festa bla tmiem fid-dawl tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kristu il-bieraħ u l-lum. Il-bidu u tmiem. L-alfa u l-omega. Tiegħu iż-żminijiet. U l-eternità. Lilu kull glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bil-pjagi tiegħu qaddisa u glorjużi iħarisna u jżommna Kristu il-mulej. Amen.
id-dawl ta' Kristu li qam glorjuż mill-imwiet mill-qalb u l-fema tagħna ikeċċi id-dlamijiet. Id-dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu.
id-dawl ta' Kristu. qalbek biex ix-xandar kif jixraq it-taqdira tal-għajt imqarreb. Isem tal-Missier Jifirħu l-qtajja tal-anġli fis-sema, jifirħu l-qaddejja ta' ħaddu it-tromba fis-salvazzjoni tagħna u tħabbar ir-rebħa ta' Sultan kbir. Ifraħu koll l-art mimlija b'dani dawl tal-aġeb u fid-dija ta' Sultan ta' dejjem.
חיירה פילחול אין כלו, ליו חלס מדלמית ליחכמוך. תפרחו כלום על כניסיים עצה, עולם זינה בדיאתה דאולק סבי. Uchait vulhitan tadani tempiu, Blaiatta fercht al poplu mijbur fich. Intom chuti ezis, linch partu aun fidiat ala jepta din il mishela atisa. نطلبكم بشفلم كميين سيخفونا الحنين عطالا ليستاكولوش وبخال معو لي بلا ما يستخقلي أجبو يلقاني فلوردني تادياكني اكو كل السايم ليني بالدولتيو خانتم صلاحار التفحير تاداني البلاندون المولي معكم نرفع قلوبنا لفوق نسحر للمولي على تانا سوا وشيرة تسو لبقلبنا وروحنا كلها نرفع لهن بشن فحر للالي ما يديرش المسير لي يستقلوش وللسيدنا جيسو كريستو ابنو الوحديني وخلص لينا للمسيرتين الدين لكي نعمل آدم وبالدم عزيزتي للشر تعلينا حصر الكذبة الكندنا لخدنا في البيدو أراو أدينا عملوا الفستة تاليت متان قتل داك الحارو فيرو لدمو يكونساغرا البيبين تالفيديلي دانو والليل في خزمينيلو انت حرجت للمسيريت ناوليت إسرائيل من لجيتو وعديتم فلنشيف من البحر تالأسف دان ملا والليل في حكتشاود لاميت تدنوبيتنا permezz tal-kolonna tan-nar. Dan huwa l-lejli fih fid-dinja kollha. Min jemmen fi Kristu jqaċċat kull rabta ħażina. Jeħles mid-l-alma ta' dnubitu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan huwa l-lejli fih Kristu eret il-jasar tal-mewt u qam rebbieħ fuq is-setat tal-ħażen. Xi ħnina tal-aġeb oġbok turi magħna, xi mħabba u għożżali ma bħala. biex tajt lill-ibnek stess għal-mewt, ħalli tifdil il-min kien il-sir. Kem tassew ma setax jinħarab id-dnub ta' Adam,
biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xiħtija ħinja kienet la darba stħaq ilna feddej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis, jinqeret il-ħazen titnaddaf kull ħtija, jissaffa kull min waqa fidnu u jimtela bil-ferħ kull min mnikket. Xlejl ta' bil-ħaq ħini, meta l-ħwejjeġ tas-sema jinaqdu ma' tal-art, dak li hu tal-Alla ma' dak li hu tal-bniedem. Bratta ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl, il-qamela missir qaddis, l-offerta solenni ta' dan il-blandun ma'mul mix-xema tan-naħal. Din l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqazza permezz tal-ministri tagħha bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalhekk mulejn nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat fġieħ ismek jibqa' jeqret sal-aħħar bla qiegħda id-dlamijiet ta' dan il-lejl. Intilqgħu bħala fwieħa ħelwa quddiemek, ħajsir ħaġa waħda mad-dawl tas-sema. Jalla l-kewba ta' filgħodu x'ħin jisbaħ issibu għadu jaqbad, dik il-kewba li qatt ma tgħid jiġifieri Kristu ibnek, li meta qam mill-imwiet xerret id-dawl u slim fuq il-bnedmin kollha, u issa jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħuti eżis, aħna tajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisimgħu il-kelma ta' Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel biex isalva lill-poplu tiegħu u kif l-aħħar batinna lill-ibnu biex jifdina. U nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu l-misteru tal-għajt tagħna Alla jwaslu sal-aħħar sal-fidwa sħiħa. Jekk jogħġobkom nistgħu nitfgħu x-xemat.
Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu, Alla ħalaq is-sema u l-art, u kienet l-art taħwit u baħħ, u d-dlam kien fuq wiċċ l-abbissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl, u d-dawl sar. U ra Alla d-dawl li kien tajjeb. U Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum, u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla, ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla, ħajinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art, u l-ġema tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla, ħadd nibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih skont għamliethom fuq l-art. U hekk sar. U nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija skont għamlietu u siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija skont għamlietu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla, ħajkun hemm imnarijiet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat-tqassim ta' żminijiet, tal-jiem u tas-snin. U jkun hemm imnarijiet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla iż-żewġ imnarijiet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jrieġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb. U dalam u sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla, jiżet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru, li bihom miżewt l-ilma, skont ġenshom, u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U berikhom Alla u qalilhom, weldu u oktru u imlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art. U dalam u sebaħ il-5 jum. U qal Alla, ħadd nissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U l-bejjem tad-dar skont ġenshom, u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbija Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom, nislu u oktru u imlew l-art
u aħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla: Araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha ikunu għall-għejxin tagħkom. U lill-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja, nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk tlestew is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel u waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-mulej. It-tiba tal-mulej imliet l-art. Inkantaw fl-imkien. It-tiba tal-mulej imliet l-art. Sewa il-kelma u jħobb id-drittu sewa mit-tiba tal-mulej mimli għal-art. It-tiba tal-mulej mimli bil-kelma tal-mulej saru smewiet u b'nifs fammu t-tiżjien kollu tagħhom. Ġabar l-miet bħal fċarra u f'maħżen li bħral kbar. Jien il-ġens lil-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel b'wirtu. Mill-għoli ta' smewiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Ruħna tixxenna għal-mulej u lajnuna u it-tarka tagħna. Ħatkun it-tiba tiegħek fuqna mulej kif it-tama tagħna. It-tiba tal-mulej imliet l-art. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tqassam bordni tal-għaġeb l-emejjel kollha tiegħek. Għamel li l-mifdijin tiegħek jifhmu li l-ħolqien fil-biru tad-dinja ma kienx emil aqwa u akbar
minn dak li sar fil-milja ta' żminijiet bis-sagrifiċċju tal-ħaruf tal-għajt tagħna li hu Kristu li għajx u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Dak iż-żmien Alla ried iġarrab lil Abraham u qallu: Abraham, u wieġbu hawn jien. U qallu: Aqbad il-libnek il-waħdini li inti tħobb lil Iżakk u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abraham bakkar mas-sebħ, xett il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qaddejja tiegħu u lil Iżakk. Qatta' il-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abraham refa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abraham qal lill-qaddejja tiegħu: Oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abraham qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju, qabbih fuq Iżakk ibnu, ħa f'idejh in-nar u s-sikkina u telqu it-tnejn flimkien. U Iżakk qal lil Abraham missieru: Missier, dak wieġbu: Hawn jien ibni. U Iżakk qallu: Hawn huma n-nar u l-ħatab, fejn hu l-ħaruf għas-sagrifiċċju tal-ħruq? U Abraham wieġbu: Alla jaħseb huwa l-ħaruf għas-sagrifiċċju. U baqgħu sejrin it-tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmielu Alla. U hemm Abraham bena l-artal u firex il-ħatab fuqu u rabat lill-ibnu Iżakk u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abraham met idu qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewwiet u qallu: Abraham, Abraham. U dan wieġbu: Hawn jien. U qallu: La tmiċċ idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara, għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdini. U Abraham refa' għajnejh, taħar sa madwaru u ra muntun warajh maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abraham mar u qabad il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U Abraham semma dak il-post Jahwe Jire, jiġifieri l-mulej jipprovdi, kif għadu jingħad sal-lum. Fuq il-muntanja Jahwe Jire, il-mulej jipprovdi. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lil Abraham mismewwiet u qallu: Naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej. La darba inta għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdini, jiena nbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel ta' xatt il-baħar u nislek għattiret il-bibien tal-edewwa tiegħu. Kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Arisni mulej għaxandek nistken.
مولاي انت السمت ورتي وتشورتي انت الزم في ديك شورتي ديم قديمي زميت المولاي أشبه فلمنتي ما نتحرك فلمكين هارسني مولاي عشانك نستكن تفرح لك قلبي وتتهنى روحي وجسمي وكل يستريح بالكويت عشان انت ما تتلقنيش في المويت ما تخليش المحبوب تياك يرى القبر في المكان هارسني مولاي عشانك انت تريني طريقة الهاية أمي الملية الفرخ قديمك أمي عشقال ديم فلامنتك فلمكن هارسني مولاي عشانك nitolbu. U Alla missier il-fidili tiegħek inti xeret il-grazzja tal-adozzjoni u tkattar mad-dinja kollha wlied il-weda tiegħek. Għax bil-misteru tal-għajt inti żomm kelmtek mal-qaddej tiegħek Abraham u tagħmlu missier ta' bosta ġnus skont il-ħalfa li ħliftlu. Għati lill-poplu kollha il-grazzja li jwieġbu kif jixraq għas-sejħa tiegħek bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili għid lill-ulied Iżrael jerfgħu it-tinet tagħhom u jitilqu. U int qolli l-ħatar tiegħek u mitt idek fuq il-baħar u forqu. Ulied Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U wara jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena l-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad miexi quddiem it-tinet ta' Iżrael tela u mar warahom u l-kolonna tas-sħab minn qudiemhom marret għadet warahom u ġiet bejn it-tinet tal-Eġizzjani u t-tinet ta' Iżrael. Kien hemm is-sħaba u idlam u għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lejn l-ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa' lura l-baħar briħ qawwi mill-lvant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu. U mbagħad ulied Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk.
L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar. Iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu, il-mulej minn ġol kolonna tan-nar u s-sħaba xeħed ħarsa fuq it-tinet tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom u bid-tbatija setgħu jmexxuhom. U mbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu ħanħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal lil Mosè: Mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar u ma' sbieħ il-jum il-baħar reġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma u jaħarbu sabu ruhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u warqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kienu ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom. U wlied Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael min id l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu u beża' l-poplu mill-mulej u emmen fil-mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għandna din l-għanja lill-mulej u qallu: Nanni l-mulej għax tkabbar bisħi. Nkantaw flimkien. Nanni l-mulej għax tkabbar bisħi. Żwiemel u rikkieba għaddabhom fil-baħar. Qawwiti u għanjiet il-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Dan huwa Alla tiegħi u lilu nfaħħar. Alla ta' missieri u lilu nolli. Flimkien. Il-mulej gwerir Yahweh ismu. L-imrikeb tal-Farawn u qawwitu tefaħħom fil-baħar. Aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab arrahom. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek mulej issebħet fil-qawwa. Lemintek mulej tfarrak il-għadu. Flimkien? Amin.
il-poplu tijek intwaslu tħawlu fuq il-montanja wirt tijek, il-post mulej li jintamiltu amara tijek, il-maqdes ja sidi li ħejja widejk. Għal dejjem ta' dejjem. Flimkien? Nitolbu. U Alla ħna għadna nħossu sal-lum il-qawwa tal-ġubiet tiegħek tal-imoddi. Għax dak li l-leminijat setana tiegħek għamlet ma' poplu wieħed meta ħlistu mill-jasal tal-Faraun. Issa qiegħed tagħmlu għas-salvazzjoni tal-ġnus bl-ilma ta' tnissil ġdid fil-Magħmudija. Amen. Lil-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu ħaġa waħda ma' wlied Abraham u jiksbu d-dinjità sħiħa tal-poplu li jintażilt għalik bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-arus tiegħek, il-ħallieq tiegħek, Jahwe tal-eżerċiti jismu. Il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, Alla tal-art kollha jissejjaħ. Iva, bħal mara mitluqa u mdejqa f'qalba, sejjaħlek il-mulej. Bħal mara mitluqa f'żożita, jgħid il-mulej Alla tiegħek. Għal ftit jintlaqtek, imma bimħabba bla qis jinnerġa' niġbrok. Fis-saħna tal-korlaħ bejt wiċċi għal ftit minnek. Bimħabba ta' dejjem inħenn għalik, jgħid il-mulej il-feddej tiegħek. Dan għalija bħal fi żmien Noè, meta ħlift li l-ilma ma jerġax jarraq l-art. Hekk naħlef issa li ma nisħonx aktar għalik u lanqas ma nċanfrek. Jistgħu jitħarku l-muntanji, jiteżżu l-għoljiet, imma mħabbti minn miegħek ma titħarrikx u slim tal-patt tiegħi ma jiteżżisx, jgħid il-mulej li jħenn għalik. Makusa, imħabbta mill-irwiefen, mara bla faraġ, jien inqiegħed il-ġebel tiegħek fl-ifjentajn u l-pedamenti tiegħek biż-żaffir. Nagħmel l-amberżuni ta' swarek tar-rubini u bwiebek tal-karbunkli u d-dawra tas-swar tal-ħaġar prezzjuż. U liedek il-koll ikunu malma mill-mulej, kbira tikun ġid uliedek. Fuq sis il-ġustizzja titwaqqaf, il-bot mit-takis, għax m'għandekx bniex tibża, u l-bot mitwerwir għax ma jersaqx lejk. Jekk jaħbtu għalik ma jkunx minni, min jaħbat għalik jaqa' quddiemek. Il-kelma tal-mulej. Olik mulej għaxar fajtni. Flimkien? Olik mulej għaxar fajtni. Olik mulej għaxar fajtni. Ma ferraċ l-edewa tiegħi bija. Mulej tellajt lil ruħi mill-imwiet
ħlistni minn dawk li jinżlu fil-ħofra. Flimkien. Nolik mulej għaxar fajtni. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu u faħru li semim qaddes tiegħu. Għax is-saltna tiegħu ftit iddum. Iżda tjubitu għamar sħiħ. Fil-għaxija jidħol il-biki. Fil-għodu jidwi l-ajjat ta' ferħ. Flimkien. Nolik mulej għaxar fajtni. Ismani mulej u ħenna lija. Mulej kun il-għajnuna tijaj. Int bdilt li fisfin il-għali tijaj. Infaħrek għal-dejjem. Flimkien. Nolik mulej għaxar fajtni. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Kattar f'ġieħ ismek in-nisel li jintwet lil missirijietna għall-fidi tagħhom. Żid il-att ta' wliet il-weda bil-grazzja tal-adozzjoni biex il-Knisja tara li ġa seħħ ħafna minn dak li l-qaddisin tal-imoddi emnu li kellu jseħħ il-qudiem bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Intom li bikom laċċ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew ixtru u kulu b'xejn, inbitu ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tieklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bi kelbnin. Għatuni widen u ersqu lejja. Isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favur imwieda lil David. Ara, jien qedtu xus fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih is-sejjaħ, ġnus li ma jafux jiġru lejk minħabba fil-mulej Alla tiegħek il-qaddis ta' Iżrael għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenna lih għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla smewiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqat il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mismewwiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġelwa tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u
u l-ħobs lil min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u tem dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Kulkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Nkantaw fl-imkien. Ara alla u salvazzjoni tiegħi jien nittama u ma nibżax għax il-qawwa u l-għana tiegħi u l-mulej u s-salvazzjoni tiegħi. Flimkien? Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Roddu ħar lil-mulej sejħu ismu. Arfu lil-ġnus bl-emejjel tiegħu xandru li jismu għafiloni. Flimkien? Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha, aqbeż bil-fer. Għanni tlieta marron għax kbiru f'nofsok il-qaddi Flimkien? Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti waħdek it-tama tad-dinja. Fomm il-profeti tiegħek int ħabbart minn qabel il-misterju li seħħu fi żminijietna. Ħares lejna bis-sliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek. Għaliex ħadd mill-fidili tiegħek ma jista' jimxi l quddiem fit-tajjeb jekk ma tkunx inti stess li tnebħu bi Kristu Sidna. Qarim il-ktieb tal-profeta Baruk. Isma' Iżrael, kmandamenti tal-ħajja, għatu widen talmu l-erf. Għala Iżrael, għala tinsab fart l-dewwa tiegħek,
Għala qiegħed tixjieħ f'ard barranija. Għal int imniġġes mal-mejtin madud fost dawk li jinżlu f'qiegħ l-art. Int twarrab l-għajn tal-erf li kieku mxejt fi triq ta' Alla kont tkun tgħix fis-sliem għal dejjem. Tgħallem fejn hemm l-għaqal, fejn hemm il-qawwa, fejn hemm id-den biex fejn wieħed taraf fejn hemm it-tul tal-għomor u t-tul tal-ħajja, fejn hemm id-dawl għall-għajnejn u s-sliem. Ma min kixef fejn jinsab l-erf u min daħal fl-imħażen tiegħu. Imma dak li jaf kollox jaf fejn hu l-erf għax sabu bid-den tiegħu. Dak li ħejja l-art għal dejjem li mlija bil-bejjem li jimxu fl-art u li jibgħat id-dawl u dan imur isejjaħlu u jisma' minnu mriet, jiddu l-kwieqa passiesa f'posthom kollha ferħana u jsejħilhom huma jwiġbu hawn aħna, jiddu ferħana għal dawk li għamilhom. Dan huwa Alla tagħna, ħadd ma joqgħod ħdejh. U sab it-triq kollha tal-erf u taħ lil Ġakobb il-qaddej tiegħu u lil Iżrael il-maħbub tiegħu. Imbagħad dan l-erf der fid-dinja u għammar fost il-bnedmin u ktieb il-kmandamenti ta' Alla u l-liġi li tibqa' dejjem kull min ħarsu jgħix dawk li jħalluh imutu. Erġa' lura Ġakobb u ilqa l-erf, imxi lejn id-dija ta' dawlu, titlaqx il-glorja tiegħek lil ħadd ieħor, lanqas ġieħek lil ġens barrani. Kien jaħna Iżrael għax dak li jogħġob lil Alla kien marraf lilna. Il-kelma tal-Mulej. Flimkien? Il-liġi tal-Mulej sħiħa u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-Mulej sewwa u tgħallem lil min ma jafx. Flimkien. Mulej inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-Mulej dritti u jiferħu l-qalb. Il-kmandament tal-Mulej safi u jidawwal il-għajnejn. Flimkien. Mulej inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża' tal-Mulej nadif u jibqa' dejjem. L-ordnijiet tal-Mulej sewwa u mset għal kollox. Flimkien. Mulej inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Huma eżes mid-deb
ومدب الأكتر فين أهلا من لاسل ومن اقتار تشدام فلمكين مولاي انتي عندك الكريم تعالى Nitolbu. U Alla inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek billi sejjaħ għal ħdana ġnuż ġodda. Ħares dejjem fil-ħina tiegħek lil daw kollha li jitnisnu mill-ġdid fl-ilma tal-Magħmudija bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom farthom, huma tebbawa bl-imġiba tagħhom u bemilhom. U jiena ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art u minħabba fl-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerrittom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibtom u skont triqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru kasbru ismi l-qaddis. Hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom: dan hu l-poplu tal-mulej li kellhom joħorġu minn artu. Imma jien bżajt tal-ismi l-qaddis li wlied Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk ejdilhom lid-dar ta' Iżrael: dan jgħid Sidi l-mulej: mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan dar Iżrael, iżda minħabba f'ismi l-qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jien inqaddes ismi l-kbir imkasbar minnkom fost il-ġnus li f'nofskom kasbartuh. U l-ġnus ikunu jafu li jiena l-mulej, meta nuri qdusiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi l-mulej, meta neħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom. U nroxx fuqkom ilma safi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom, mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqiegħed ġo fikom. U nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom. U tagħmru fl-art li tajt lil missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Inkantaw flimkien. Oħloq fija qalb safja o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Flimkien.
Rodli lena ta salvazzjoni tijek, u spirtu qalbini wettaqni, lil-midim binna l-emtriqatek, u l-ħatin lejk jerġaw lura. Għax li lek ma joġbokx is-sagrifiċju, nofri lek vitmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċju tiegħi o Alla u l-qalb nidma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Kantaw flimkien. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox aħna se niċċelebraw is-sagramenti tat-tjiba tiegħek bla qies. Iqaf magħna nitolbuk u jibgħat l-ispirtu tal-adozzjoni biex taħlaq mill-ġdid il-popli ġodda li l-ilma tal-Magħmudija se jnistillek u bil-qawwa tiegħek wettaq dak li se nagħmlu aħna bħala qaddejja umli tiegħek bi Kristu Sidna. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti ddawwal dan il-lejl għaddis bis-seb tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bħal b'safja. Bibnej Ġesu Kristu sidna li u Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani. Ħudi, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawmin glorjuż tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Hekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu. Hekk ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-imwiet. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet darba għal dejjem għad-dnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Missier, inwassallek l-aħbar it-tajba tal-Alleluja.
فهر المولي علي شوتايب عشتي باتي والديم حيدو لي إسرائيل إتيباتي والديم إلا منية المولي عملت ويجتاهيلا إلا منية المولي عملت ويجتالاجب مموش إماني بآنيش ونهبر لميل تالمولي الجبل الورب البنيام صارت الجبلة الشوكة بالصحة المولي سهدان حاجة العجب فاينينا المولي معكم Arim l'Evangeliu scont San Marc. Meta għadda s-sibt, Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu u Salomi, xtraw xi fwejjaħ biex imorru jidilku l-ġisem ta' Ġesu bihom. U kmini ħafna fl-ewwel jum tal-ġimgħa, kif telet ix-xemx marruħ dejn il-qabar. U bdew jgħidu lil-xulxin, min se jgerbilna l-ġebla mill-daħla tal-qabar. Iżda meta ħarsu, raw li l-ġebla kienet imresqa fil-ġemb, kienet ġebla kbira ħafna. Daħlu fil-qabar u raw żagħżugħ bil-qiegħda n-naħa tal-lemin, libes libsa bajda u nħasdu. Imma u qalilhom xejn la tinħasdu. Qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nazzaret li kien imsallaq, għam il-mewt mhuwiex hawn. Araw il-post fejn kienu qegħduh. Imma morru għejdu lid-dixxipli tiegħu u lil Pietru li hu kien sejjer fil-Galilija qabilkom, taraw hemmhekk kif kien qalilkom. Il-kelma tal-mulej.
Aħna l-Maltin għandna frażi li tfisser il-periklu jew l-għawġ fil-ħajja. U ngħidu ninsab bejn in-nar u l-ilma. Illum dawn iż-żewġ elementi li fis-subkonxju tal-kultura tagħna mediterranja u semitika minn dejjem kienu jfissru periklu u għawġ. Il-mulej qaddishom. Bdejna billi berikna n-nar u minn hawn ftit ieħor imbirku l-ilma. Dawn is-setat qawwija tan-natura li nafuhom minħabba s-seta rrieda tagħhom, il-mulej jitrasformhom f'qawwa ta' ħelsien u ta' salvazzjoni. Jesprimu wkoll l-effett ta' dan l-avveniment straordinarju u storiku li nġbarna l-lejla biex niċċelebraw f'dan il-vġili, f'din il-velja. Il-qawmien ta' Ġesu ta' Nażaret mill-mewt. Raġel vera, bniedem veru li miet tassew u l-mulej Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum. Il-bażi u l-erq il-fundament tal-fidi tagħna. Il-qabar m'għadux iżjed utli, mhuwiex l-amara tan-Nazzarenu. Il-mulej wetta ix-xewqa kbira tiegħu. Nar għandi u kemm nixtieq li ġiġa qabad tkebbes. Jiena nar ġejt inpoġġi fid-dinja. Dan in-nar tal-imħabba tiegħu li ħeġġeġ il-qalb jibsa tagħna u li ħeġġiġa għall-opri tajba, għall-imħabba. Ġi wkoll inaddaf l-element tal-ilma u bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tal-mulej jagħtihi seta' mhux biss tinaddaf il-ġilda tal-bniedem imma r-ruħ, il-qalb tiegħu. U bil-mamudija li se nagħtu lil dawn it-tliet trabi li kellna x-xorti nisimgħuhom diġà, almenu rappreżentanza tagħhom, min jaf kemm abbaqalhom jisimgħuhom il-ġenituri tagħhom u nawgurawlhom. Bil-mamudija li se nagħtu l dawn it-trabi jingħata lilna wkoll sinjal ta' tama. Nirringrazzjawk mulej għall-qawmien tiegħek mill-imwiet. Ir-risposta tiegħek għall-kefrija ta' qalbna. Aħna qtilnik, id-dnub tagħna salbek ma' salib. Ir-risposta tiegħek kienet il-qabar vojt. Inti rxuxtajt u tajtna ħajja ġdida. Għalina l-qabar madux il-wisa u l-eluq tal-mewt imma għadba għall-eternità. Kull meta nwasslu l-eżistana fuq dik l-għadba
Nerġgħu ngħaddu mill-mamudija ta' dmuħ bħalma inti bkejt għal ħabib tiegħek Lażru. Dawk il-momenti jibsa mulej. Għamel li dmuħ tagħna ma jnessinix dak li qegħdin niċċelebraw illum. Li r-risposta tiegħek għall-mewt hija l-ħajja. Ir-risposta tiegħek għad-dnub hija l-ħniena. Nirringrazzjawk mulej tal-li inti għad-domanda ta' Iżak u l-ħaruf fejnu missier. Inti ħadt il-kliem ta' Abraham bis-serjetà. Il-mulej jipprovdiħu l-ħaruf ibni. U hekk għamilt. Inti mulej tajtna lil Ġesu Iben Marija, dik il-mara bla teba, bħala ħaruf bla teba imwilet mill-qalb bla teba. U tajtunna s-salvazzjoni tagħna. Il-ħaruf maqtul, imma lina mhuwiex sagrifiċċju li rridu neġgħu nirrepetuh, imma s-sinjal tiegħek li inti l-prezz tal-fidwa tagħna trid tħallsu inti. Ta' dan mulej nirringrazzjawk. Ħuti jeżis nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex jisawwa bil-grazzja tiegħu fuq dan l-ilma. Ħalli daw kollha li fih jitnislu mill-ġdid jingħaqdu fi Kristu mal-ulied adottivi ta' Alla. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina. Qaddisa Marija Om Alla, Itlob għalina. San Mikil, San Gabrielu, San Rafael, Anġli qaddisa ta' Alla, San Juan Battista, San Giuseppe, San Pietro, San Paolo, Sant'Andrea, Itlob għalina. San Juan, Santa Maria Maddalena, Itlob għalina. San Stefano, Itlob għalina. Sant'Ignazio ta' Antiochia, Itlob għalina. San Laurent,
San George, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Itlo Palina, San Girgo, Santu Wistin, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benedetto, Itlo Palina, San Cirillo, San Metodio, Itolbu Alina, San Francisco, San Domingo, Itolbu Alina, Francisc Saverio, Vianney, Santa Catarina da Siena, Itlo da Gesù, Santa Teresa dal Bambin Gesù, Itlo Palina, San George Preca, Itlo Palina, Beato Naziu Falson, Itlo Palina, Beata Maria Deodata Pisani, Itlo Palina, Addis incollata alla, Urinina mana, Ehlisna nitolbuk mule, min kuldani, min kuldnu, mil meuta dejjem, l-inkarnazzjoni tijak, Ehlisna nitolbuk mule, bil-mewt u il-qawmin tijak, l-Ispirtu Santu li xerrit fuqna, Ehlisna nitolbuk mule, mitim bih. Għati lil dawn il-mażulin tijak, itnessi l-ġdid bil-grazzja tal-mamudija. Smana nitolbuk mule, Su iben tal-ħaj. Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana.
U Alla b'qawwa li ma narawiex blajnejn tal-ġisem, inti tagħmel l-ġubijiet bis-sagramenti tiegħek. B'ħafna modi ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-Magħmudija. Fil-bidu tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex sa minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu il-qawwa li jqaddes. Fl-ilma tad-duluvju inti tajtna sinjal ta' tweli ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu id-drawwiet tajba. Inti għaddejt lil uliet Abram fl-inxief minn nofs il-baħar tal-Qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-Farawun ikun xbija minn qabel tal-poplu Maħmed. Ibna Ġesu Kristu wara l-Magħmudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek bl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib, ħareġ minn ġenbu ilma mħallat bid-demm. Wara li qam mill-imwiet ordna lid-dixxipli tiegħu u qalilhom morru u għalmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mela mulej lejn il-Knisja tiegħek u ftila lajn tal-ilma tal-Magħmudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li inti ħlaqtu xbija tiegħek jinħasel minn kull tidnis qadim ta' dnub permezz tas-sagrament tal-Magħmudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk mulej biex il-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' Ibna Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti. Biex daw kollha li bil-Magħmudija jindifnu fil-mewt ta' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Dear parents and godparents, you have come here to present these children for baptism. By water and the Holy Spirit, they are to receive the gift of new life from God, who is love. On your part, you must make it your constant care to bring them up in the practice of the faith. What gives them is kept safe from the poison of sin, to grow always stronger in their hearts. If your faith makes you ready to accept this responsibility, renew now the vows of your own baptism. Reject sin. Profess your faith in Christ Jesus. This is the faith of the Church. This is the faith in which these children are about to be baptized. Do you reject Satan and all his works
and all his empty promises. Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, was crucified, died, and was buried, rose from the dead, and is now seated at the right hand of the Father? Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? This is our faith. This is the faith of the Church. We are proud to profess it in Christ Jesus our Lord. Amen. X'isem tagħtu lit-tarbija, Benjamin? Tridu intom li Benjamin jitgħammet fil-fidi tal-Knisja li għadna flimkien magħkom għadkom kif stqarrejna? Benjamin, jiena nagħmdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. What name do you want to give to your child? Margherita. Is it your will that Margherita should be baptized in the faith of the Church, which we have all professed with you? Margherita, I baptized you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. X'isem tagħtu lit-tarbija? Mirjana. Tridu intom li Mirjana titgħammet fil-fidi tal-Knisja li għadna kif stqarrejna flimkien magħkom. Mirjana, jiena nagħmdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. God, the Father of our Lord Jesus Christ, has freed you from sin, given you a new birth by water and the Holy Spirit, and welcomed you into his holy people.
He now anoints you with the chrism of salvation. As Christ was anointed priest, prophet, and king, so may you live always as members of his body, sharing everlasting life. Amen. Dear beloved children, you have become a new creation. Therefore, clothe yourselves in Christ. See in this white garment, with your family and friends, to help you by word and example, bring that the dignity sustained, unstained, into the everlasting life of heaven. Amen. Kuti eżiż bil-misteru tal-għajt aħna nfinna ma' Kristu fil-Ma'mudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa li temmejna tħejja tagħna matul ir-Randan, inġeddu l-wedid tal-Ma'mudija mqazza li bihom darba ċħatna lix-xitan u l-emil kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja mqazza Kattolika. Tiġħdu lix-xitan, tiġħdu l-emil kollu tiegħu, tiġħdu it-tlellix fieraħ kollu tiegħu, temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art,
temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-wahdini u sidna, li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuħ, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-Missier. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispirtu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu b'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lejk talbu l-offerti tal-poplu tiegħek biex dak kollu li kien mibdi bil-misteru tal-għajt bil-għajnuna tiegħek ikun ilna ta' fejqan ħalli naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandura f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbu bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatiha slim ħarisha għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddeja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u rabta tagħhom miegħek
Għalihom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb u x-xewqa tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. نستهميم كنيسة كلها شركة واحدة محبة ونشربها الليل قديس الآمين سيدنا يسوع كريستوس في الجسم من الويت نجد بالإيمان تفكيرة تقلوزة ديم فرشني ماريا ومن السلة سيدنا يسوع كريستوس تلوى ساحة سنزب ترابوس الماتريتيك بيترو باولو أندريا وتل-qaddisin tiegħek kollha għall-mertu tagħhom għejna f'kollox għaris. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofrulek ukoll f'isem dawk li jogħġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubithom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek bi Kristu Sidna. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa għad-disa il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata għal-ħobs li dejn għad-disa u mbirka tiegħu refajnek lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz li dejn qaddisa u mbirka tiegħu, reġarat il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u namlu dam tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tatluh glorjus tiegħu fis-sema, nofru l-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjiba u slim. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abram, u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqwa bilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem.
ħenna li jom u lej u għati li l-om u l-daw kolla li jisriw fi Kristu, il-lena, id-dawl u islim. L-inna u koll midimbin għaddejja tijek, li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tijek, għatina sem fi xirka tal-qaddisin apostli u martri tijek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tijak kolla, daħħalna fil-wirt magħhom mhux għal-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Nissiena li inti f'ismek wid, jitħaddes ismek, tiġi saltnatek, il-kull li trid int, li fis-sema hekk obżna ta' kull jum għatina għafrilna dlubietna, għalma nafru lil-minu għati għalina, għala daħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu sawa fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajdna bis-sagrament tal-għajt. Ek ukoll fit-tjiba tiegħek għamel lil koll inkunu qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Imbaxxu rasna għal-barka ta' Alla. Lilkom li nġbartu għal-festa solenni tal-għajt, Alla li jista kollox jatikom il-barka tiegħu. Jeħenna likom u jeħliskom mit-tiġrib ta' dnub. Amen. U li ġedditkom għal-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet. Iwettaqkom fit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Amen. Intom li fakkartu l-passjoni tal-mulej u issa qegħdin tifirħu bil-festa tal-għajt. Taslu wkoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Item issa est, alleluia, alleluia.